Issa konfermata, l-isem ta' ċkejken Kristjano se jinbidel. Dan wara l-ġraja li seħet f'Settembru li għadda, meta l-attenzjoni kollha tal-midja kienet fuq dan it-tifel li kien spiċċa abbandunat fi triq minn ommu stess. Illum il-ġurnata Om Kristjano qed tingħata l-attenzjoni kollha meħtieġa mill-Fondazzjoni tas-Servizzi għal Ħarsien Soċjali li legalment huma responsabbli mill-ħarsien tat-tfal. It-tarbija s'issa għadha miżmuma għand is-sorrijiet tal-kresh. Dan ikkonfermah f'intervista ma' Robert Cremona, il-kap eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti. Issa f'dan il-każ aħna ridna u neqgħu nenfasizzaw illi mhux il-gost u l-pjaċir tagħna li nżommu lill-omm u t-tarbija u lill-bina mifrudin. Aħna nixtiequ li jkun hemm ir-riunifikazzjoni u qed naħdmu għal dik. Sissa t-tarbija għadu mhux mal-omm? Le, mhux qed jorqod mal-omm għadu il-kresh, ġifieri dik ħarġet u nista' ngħidha. Però qed ikun hemm kuntatt prattikament kuljum mal-omm. Grixti qal li l-isem ta' ċkejken Kristjano se jinbidel. Dan sabiex kollox ikun f'postu qabel jibda l-iskola. Dat tifel ħajqa markat. Ġifieri pubblikament qed ngħidu magħruf bħala Kristjano ma qegħdin f'dik il-fażi ħalli meta jibda l-iskola da ma jibqax bit-timbru. Sena ta' isem ieħor u liu. Tajjeb wis, dik hija deċiżjoni li qed nikkonfermaw ukoll hawnhekk mal-kap eżekuttiv tal-FSWS. Alfred Grixti kkummenta anke dwar l-aħbar illi dan l-aħħar ġie konfermat minn hu missier it-tarbija. Għalhekk qed isiru taħdidiet miegħu dwar ir-rwol u r-responsabilità tiegħu ta' missier. Il-kap eżekuttiv tal-FSWS sostna li fis-sena jkollha madwar 1000 rapport ta' negliġenza ta' tfal li kollha jridu jiġu investigati. Għalhekk għandu jkun hemm iktar għarfien fuq din il-kwistjoni. L-FSWS qegħdin hemm biex jgħinu lil dawn in-nies ħalli jitgħallmu mill-iżbalji tagħhom u jgħinuhom fit-trobbija ta' wliedhom. U appella sabiex ikun hemm iktar nies li jkunu foster parents biex meta jkun hemm każijiet sfortunati bħal dan, il-foster parents jgħinu fit-trobbija ta' dawn it-tfal. Dan sakemm il-ġenituri għaddu minn dal-perjodu diffiċli u jerġgħu jingħaqdu mat-tfal tagħhom.